Fl-ewwel intervista tiegħu wara li tilef it-tieni elezzjoni konsekuttiva għal kariga ta' kap nazzjonalista, Adrian Delija tenna li jekk hemm il-piżijiet jintrefgħu dwar l-allegazzjonijiet li saru fil-votazzjoni fl-elezzjoni interna tal-partit fit-tmiem il-ġimgħa li għadda, dawn għandhom jinġarru. U kienet jikkummenta dwar l-ilment li tressaq lill-Kummissjoni Elettorali Nazzjonalista mit-tim tiegħu waqt li l-ħamis wara nofsinhar ġie intervistat minn Karl Bonaci fuq l-istazzjon F-Living. Jekk hemm pisijiet x'intrefaw, irridu jintrefaw. Hawnhekk Delija sostna li d-dubji li tqajmu fl-istess ittra iffirmata mill-campaign manager tiegħu Paul Borg għandhom jitwieġbu mit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Dawk il-domandi li jiena staqsejt irridu jiġu imwieġba kollha. Waqt l-intervista, l-eks kap nazzjonalista ikkonferma li din l-ittra kienet intbatet bil-barka tiegħu. Dik l-ittra li saret il-Kummissjoni Elettorali saret bil-barka tiegħi. Dettalji mill-ittra ġew spjegati mid-Times it-tnejn li għadda waqt li l-erba' svelata l-ittra nnifisha fiha saru numru ta' allegazzjonijiet mill-aktar serji dwar persuni li ma kellhomx it-tessera mħallsa jew skont il-perjodu kif rikjest mir-regolamenti u allura awtomatikament suppost ma kellhomx dritt jivvutaw. Jekk dak allegat jiġi ippruvat ifisser riżultat finali ta' 44 vot differenza favur Elix Borg bis-sar kap tal-Partit Nazzjonalista seta' kien ferm differenti.